X'inhu l-aħħar żviluppi dwar Brexit? Kif se jiġu affettwati l-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea bit-tluq tar-Renju Unit? X'inbidel u x'ser ikompli jinbidel għall-imprenditori u s-sidien ta' negozji f'Malta? Taħseb li l-pass li ħa r-Renju Unit ser iħajjar aktar pajjiżi membri biex jitilqu mill-Unjoni Ewropea? Għal dan u aktar segwu l-programm MEA fuq TVM u TVM2.